Bil-proposti fil-qasam tat-taxxa, Simon Busuttil irid jagħti aktar lil min jaqla l-aktar. Għal kontrarju, Joseph Muscat se jgħin l-iktar lil dawk li jaqilgħu l-inqas. Il-proposti ta' Busuttil imorru kontra l-ġustizzja soċjali li tagħti l-ħafna lil ftit u li telimina l-vantaġġ fit-taxxa li dejjem ingħata lil miż-żewġin u lil dawk bit-tfal. Meta ppreżenta l-proposti tiegħu Busuttil qal hekk. Illum bi pjaċir kbir nixtieq inħabbar pakkett qawwi ta' inċentivi ta' tnaqqis ta' taxxa illi jikkonferma ir-rieda tagħna illi l-ekonomija f'pajjiżna inbidluha f'ekonomija għan-nies kif ilna ngħidu għal dawn l-aħħar snin. Ekonomija għan-nies li minnha igawdi kulħadd, iżda l-aktar igawdi iż-żgħir. Iżda meta tanalizza dak li propona u tqabbel mal-proposti ta' Joseph Muscat, issib li ma' Busuttil wieħed ma jaqbillux. Għax fil-każ ta' Joseph Muscat, l-ikbar benefiċċju se jieħduh il-koppji miż-żewġa li jaqilgħu inqas minn 13,000 euro fis-sena. Dawn se jieħdu 340 euro. Imma bil-proposta ta' Simon Busuttil, dawn mhux se jieħdu tnaqqis. Għax koppja fuq il-married rate u li taqla sa 13,000 euro bħalissa ma tiġix intaxxata bil-15% kif ipprova jgħid Simon Busuttil. Jiġifieri biex jagħti tax cut ogħla lil min jaqla l-iktar, Simon Busuttil mhu se jagħti xejn lil madwar 70,000 ħaddiem. Bit-tax cut ta' Busuttil igawdu 121,000 persuna. B'dik ta' Joseph Muscat 190,000 ħaddiem. Għalkemm Busuttil mhux hekk qed jgħid. Ser inwettqu miżura ta' ġustizzja soċjali qawwija li se tnaqqas it-taxxa b'mod sostanzjali għal ħaddiema illi jaqalgħu l-anqas. Iżda nieħdu eżempju ieħor li juri kif Busuttil qed jipprova jqarraq bin-nies. Każ ta' familja ta' ġenituri fejn it-tnejn qegħdin fuq paga medja ta' 16,000 euro. Bil-proposta ta' Joseph Muscat dawn jieħdu 600 euro. Taħt il-proposta ta' Busuttil jieħdu 530 euro. Jiġifieri familja medja se tgawdi aktar ma' Joseph Muscat. Lil-familji bidħul ftit ogħla mill-paga medja, Busuttil se jagħtihom iktar benefiċċji meta mqabbel ma' dawk li jaqilgħu il-paga medja. Lil dawk il-familji fuq dħul baxx, Simon Busuttil ma jagħtihom xejn. Il-konklużjonijiet huma tnejn. Jew kienet miżura intenzjonata u Simon Busuttil qed jipprova jgħaddi l-poplu minn għajn il-labra meta qed jgħid ġustizzja soċjali, jew inkella hija riżultat tan-nuqqas ta' esperjenza tiegħu f'dan il-qasam, nuqqas li jista' jkollu konsegwenzi serji ħafna l-familji. Dan anke għaliex f'konferenza tal-aħbarijiet, Simon Busuttil ma qal xejn dwar kemm u kif beħsibu jkabbar l-ekonomija biex dak li qed iwiegħed ikun sostenibbli. Dwar l-inkonsistenzi tal-kap tal-Oppożizzjoni u nuqqas ta' kredibilità ekonomika ikkummenta il-Prim Ministru. Aħna maħniex ħanamlu manifest tal-irkanti. Jiġifieri aħna we will stick to our proposals. Għax nafu li huma costed, li huma realistiċi u li jistgħu jitwettqu. U li jistgħu jitwettqu bit-tkabbir ekonomiku illi għandna prospettat. Number 2, fil-waqt li qed tgħid li jiswew 130 miljun jekk din hija l-costing tal-kap tal-Oppożizzjoni, l-aħħar costing li rajt tal-kap tal-Oppożizzjoni għalli żieda fil-pensjonijiet tiswa 8 miljuni u nofs, meta l-inqas kalkolu bażiku jurik li tiswa 20 miljun u nofs, ġifieri ma nafx jekk nistax noqgħod fuq dal-kalkulu ta' 130 miljun irrid nikkalkulaħ naqra jien l-ewwel. Biss ngħidlek jekk kemm il-darba għandu pakkett ta' 130 miljun fuq hekk, hemm pakkett ieħor ta' 120 miljun fuq pensjonijiet, qed jgħid li l-ekonomija ħad iġġenera biss 30,000 job u qed jgħid illi ħajbiddel il-Kostituzzjoni biex jkollu balanced budget, ħajispiċċa jew jikser il-Kostituzzjoni jew inkella ħajivvinta skuża b'dir regola tal-Kostituzzjoni biex dak li qed jgħid ma jagħmlux.